L-erba wara nofsinhar, fil-Knisja ta' San Girgor f'Taslima, is-silenzju iddomina matul il-funeral kollu ta' Nicolas Gera. Ajr għaddaq tal-qnipel. Il-qudisa kienet mingħajr ebda kant, għax skont Father Savio Vella li qaddes u għamel l-omelija, bħalissa kulħadd għandu bżonn is-silenzju. Silenzju li qed jinstaraq lill-qraba u ħbieb ta' Nicolas minħabba l-kurzita tan-nies. Father Savio Vella skuża ruħu tal-li permess tal-omelija tiegħu ser ikollu għal darb'oħra jikser dan is-silenzju. We all need time. We all need a way of experiencing silence. And I ask you for forgiveness for breaking the silence. Skont Father Savio Vella, is-silenzju biss jista' jsolvi l-misteru tal-mewt taż-żewġ irġiel fil-fjur ta' ħajjithom. U s-silenzju jgħinna nifhmu il-mumenti ta' rabja fil-ħajja. Dawn il-misteri jistgħu biss isibu risposta fl-imħabba mingħajr ebda kondizzjoni ta' Alla. Il-qassis fakkar ukoll il-passat ta' Nicolas li feta żgħira esperjenza l-krudeltà tal-gwerra fl-ex Jugoslavja qabel ma ġie adottat minn ommu Tania li skont l-istess qassis hija raġġ ta' dawl li għadha tħobb lil Nicolas anke wara mewtu. Skont il-qassis Tania u ħut Nicolas ifakru f'kemm Alla jibqa' dejjem bidejh miftuħin għalina. Iżda mhux kollox hu mitluf għax l-imħabba ta' tilħajja lill-mejtin. Nhar is-Sibt fil-Knisja ta' Nazzarenu jsir il-funeral ta' Duncan Zammit li wara jħalla jibku lill-martu Claire u l-itfal tiegħu, it-tewmin Jack u Millie.